hemm affarijiet li inti ma tistax tikkontrollhom. Hekk anke fit-trobbija tal-ulied, kultant niltaqa' ma' ġeneritu jgħiduli m'għadux jiġi l-qudiesta. Għal xejn ngħidlu, inti stenna. Inti poġġejt iż-żerja tal-eżempju tajjeb, tal-kelma tajba, issa mhux iż-żmien li tinbet. Stenna ftit. Is-saltna ta' Alla hija bħal dik il-żerrija tal-mustarda Ġesu jinsisti li hija l-iżgħar fost iż-żrieraħ imma tikber. Il-bunej kabbara wkoll. Mela tajġ u jiena l-għajnuna li se nagħti se tagħmel differenza. Jekk naqbad u nsellem jien minflok insellmuli se nagħmel differenza, mhux miġġeldin se nibqgħu. Is-saltna ta' Alla tgħallmek li anke ġest ċkejken jaf ikollu riżultat mhux mistenni. Allura tibżax tagħmel il-pass, tibżax tirriskja bidu ċkejken.